sembiesh. Il capta la posizione quando ragioni, ma sembiesh. Allora, ecco il home, perché amlo, al mattino amlo, per il governo, io non è adna, preconna. Ma se ne gi' ektar adna, metan sembi il program taħhom. U bat semma fi Franza. Issa ma adnix najdu, bħal ma kienu jajdu, sena u nufsiru, il-Partit Nazjonalista. Illi il-mowġa ta' soċjalizmu spiċċat, illi soċjalizmu sar antikwat, u illi fl-Europa ħadd ma jrid jabbieh. Għaliex? Għax minn dikinhar illi bdew jgħidu hekk, kombinazzjoni, il-volta inqalbet il-kontra. L-Europa qed issir soċjalista, il-Greċja maġġoranza immensa soċjalista, Franza għall-ewwel darba maġġoranza immensa u anki ġordanja il-Partit Soċjalista Italjan qed jieħu volta kbira l-qoddim. Issa neħdu l-problema taż-żejt. M'għandix xinwis jien semma ħafna affarijiet apposta biex ma ħadd nirrispondihom, ma ġara xejn. Neħdu l-problema taż-żejt. Daqal x'għar snin ma minna xejn, jien ngħidlu. Illi f'Malta sal-lum il-ħofor kollha li saru għaż-żejt saru biss taħt gvern Laburista. Qatt alla volja fil-gvern il-Partit Nazzjonalista taħt il-Prim Ministru Bolxelivier. Kien għamel daqs kemm għamilna żmien aħna hekk noddu kemm għamilt jiena da żminijiet u kemm għamilu qabel. Alla volja daqsna il-ħofor kollha li saru għaż-żejt f'Malta saru biss taħt gvern Laburista. Libda waħda ma saret taħt gvern Nazzjonalista għax għal xi skuża jew oħra, jew għal xi studju, mhux studju, u da qatt ma saret ħofra. Issa aħna qatt medna li hemm iż-żejt bil-fors għax trid tkun iblaħ li qabel ma ssibu dan tajt illi hemm żgur, tkun żgur meta sibtu dan. B'dan kollu mhux biss aħna fi żbienna għamilna il-ħofor kollha li saru, li s'issa saru xi ħamsa sitta. Biċċiet minnhom baxxi, biċċiet minnhom fondi iktar. Imma anki issa f'Diċembru, fix-xahar ta' Diċembru, se terġa' issir ħofra oħra u mbagħad f'April terġa' issir ħofra oħra. U kollox hemm preċiż bi żminijiet u daw iridu jsiru. Issa l-fejn daħal iż-żejt hawn isu Malta mhux se tgħix mingħajr żejt hekk ma jiġix daż-żejt. Tajjeb kif jiġi żejt. U aħna l-iktar li għamilna biex jiġi żejt għax mhux bitpaċpiċ trid ħaffer. U l-Gvern Nazzjonalista qatt ma ħaffer dejjem jgħid irranġa ma rranġax u ma ħaffer qatt u għamilna aħna da. U nkomplu ħafru. U anki la jispiċċaw daw it-tnejn hemm oħrajn xi ħafru. X'qalu fil-programm tagħhom? Qalu għax ma ħaffirtux iktar. Għax ma jaqblinniex ħafru iktar. Inti jaqbillek tħaffer waħda wara l-oħra. Għaliex? Għax hekk issibu mbagħad ma tkunx tajt il-qiegħ tal-baħar b'irħis malli ssibu tulli l-prezz. Allura jaqbillek tħaffer waħda wara l-oħra biex hekk issibu mhux tkun ittrabbat minn qabel bi prezz irħis. U mbagħad tkun tajtu u tgħid kemm kont ħmarqbadt u tajt kollox daqqa jien. U kulħadd iħaffir kollha b'daqqa, ħadd ma jagħmel hekk fid-dinja mhu bil-għaqal. Aħna bis-serjetà nagħmluhom ma ngħidux bitpaċpiċ u niskanta jien kif min qatt ma ħaffer li bda ħofra f'Malta u kellu chances daqsna jekk mhux aktar minna fuq kollu jżaw kellhom l-Amerikani magħhom, kellhom l-Ingliżi, kellhom kulħadd magħhom. Jajjarna lilna illi ma ħadna nibda passi. Fi żmienna saru dal-ħofor kollha. Issa niġu fuq l-università. Għal Daħrendorf ma qabilx magħna. Aħna li jiġi barrani hawnhekk u nitilbuh parir. Ma jfissirx li se nagħmlu kif jgħidu da. Alla ħares nagħmlu kull ma jgħidilna kull barrani. Aħna nagħmlu dak li jaqbel il-Malta. Jekk Daħrendorf jiġi u jagħtina parir u naħsbu li hu ħażin da, jista' mhux ikun Daħrendorf, jista' jkun bidek ikun. U nagħdulu ma naqbdux miegħek li Daħrendorf ma qabilx magħna. Għandu dritt kollu juri kemm aħna pajjiż demokratiku, kemm aħna nirrispettaw l-opinjoni ta' ħadd ieħor għax iħallu jgħidha. Tirrispetta l-opinjoni ta' ħadd ieħor meta tħallih jgħidha, mhux għax jgħidlek hekk tagħmel hekk, il-vavi jagħmlu hekk għax jgħidulek hekk tagħmel hekk,
اما من راجع لحل لها تيوريس ما خلق